Id-Direttorju ta' Kittieba Maltin huwa inizjattiva elettronika ta' HELA, il-Hub for Excellence in the Literary Arts. Permezz ta' din l-inizjattiva, awturi Maltin qed jingħataw viżibilità akbar, kemm lokalment kif ukoll internazzjonalment. L-idea tad-direttorju nibtet għax wieħed mill-għanijiet illi għalih twaqfet il-Fondazzjoni HELA kien illi nżidu u nwessaw l-aċċess u anke l-għarfien tal-wirt letterarju Malti. Allura b'dan għal-mod permezz ta' dan id-direttorju fejn hemmhekk jittellaw il-kittieba u x-xogħlijiet tagħhom u kull min jixtieq jista' jaċċessa s-sit u jara il-profil u l-bibliografija ta' dawn il-kittieba Maltin. Din hija inizjattiva tal-Fondazzjoni HELA illi imbagħad ħadmet mal-web developers biex wasalna għal prodott finali li issa jinstab fuq helamalta.com. Fid-direttorju ta' HELA insibu lista alfabetika ta' kittieba Maltin. Sintendi m'hemmx il-kittieba kollha Maltin illi għandna, hemm kittieba illi nistgħu ngħidu illi huma klassiċi fil-waqt li hemm kittieb oħrajn kontemporanji. Għal kull kittieb li hemm għandna il-bionota, ġifieri qegħdin nitkellmu fuq il-kittieb innifsu, fuq ix-xogħlijiet tiegħu immija kitba hemmhekk nistgħu naqraw nota dwaru. Imbagħad wara hemm lista ta' xogħlijiet ta' dan il-kittieb skont is-sena illi nkitbu fiha, naraw jekk hemm xi traduzzjonijiet illi saru ta' dan ix-xogħol, jekk il-kittieb innifsu ittraduċix xi xogħlijiet ta' ħaddieħor u anke jekk ix-xogħlijiet infushom ħadu xi premji u affarijiet bħal dawn. Dan huwa proġett kontinwu huwa kontinwu għal żewġ raġunijiet għax dejjem qegħdin intellaw kittieba ġodda, ġifieri il-bionoti u l-bibliografiji tagħhom, imma wkoll għax meta kittieb qed joħroġ xogħol ġdid, aħna naraw illi in-depożitorju ikun aġġornat b'tali mod illi dan ix-xogħol ukoll jinstab hemmhekk. Sissa l-iktar li hemm huma awturi kontemporanji, ġifieri huma kittieba li għadhom jippubblikaw il-kotba sallum il-ġurnata, però hemm anke kittieba illi sejjaħtilhom klassiċi bħal Oliver Friġġieri, Rużar Briffa, illi il-repertorju tagħhom huwa li hu però aħna xorta ntellaw għax dak huwa parti mill-wirt letterarju Malti u kif. Ix-xogħol tal-Fondazzjoni HELA fuq id-direttorju bħalissa ma jħaresx biss il-qudiem imma anke lura fis-sens illi qed inkomplu nżidu mal-lista ta' kittieba illi għadhom jippubblikaw illum il-ġurnata, imma anke qegħdin inħarsu lura u mmorru sa' żminijiet meta kien jikteb Dunkarm u kittieba oħrajn klassiċi. L-għan tal-proġett huwa illi ikonna post wieħed qiegħed online, ġifieri huwa aċċessibbli għal kulħadd illi fih nistgħu insibu dawn il-kittieba Maltin u x-xogħlijiet tagħhom. B'dan il-mod huwa aċċessibbli mhux biss għal nies minn Malta imma anke għandu valur nistgħu ngħidu forsi fuq livell anke internazzjonali fis-sens illi min irid jista' jara dawn il-kittieba Maltin u x-xogħlijiet tagħhom. B'dan il-mod nerġgħu lura għall punt oriġinali l-għan ta' HELA, l-għan tal-Fondazzjoni HELA illi qegħdin inżidu u nwessaw l-għarfien u l-aċċess għall-wirt letterarju Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.